Temp kiesa imsaħħab u bil-ħalbit iżolati tax-xita mistenni jikkaratterizza l-aħħar sigħat tal-2025 u l-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Għal-lejliet l-ewwel tas-sena temp mistenni jkun pjuttost imsaħħab biċ-ċans ta' ħalbit iżolati tax-xita matul il-jum. L-ola temperatura mistennija titla sa 16 grad Celsius u tinżel għal 12 grad mal-lejl. Dan fil-waqt li fil-ħodu ir-rieħ mistenni li jkun ftit qawwi iżda mistenni jnaqqas sa filgħaxija. Temp simili mistenni jilqa' l-2026 hekk kif għalna l-ħamis l-ewwel ta' Jannar, it-temp mistenni li jkun pjuttost imsaħħab bil-possibilità ta' ħalbit iżolati tax-xita lokalment bir-rat. Dan apparti li r-rieħ mistenni jerġa' jitqawwa ftit matul il-jum iżda mbagħad mistenni li jonqos. L-ewwel jum tas-sena mistenni jkun ukoll pjuttost kiesaħ din hekk kif l-ogħla temperatura mhux mistennija taqbes il-15 grad Celsius matul il-jum u sa filgħaxija hija mbassra li tinżel għal 10 gradi. U allura dawk kollha li se joħorġu fl-ewwel tas-sena huwa importanti li jilbsu sew ħalli ma jħossux il-bart. Għal dawk li fil-jiem ta' wara mhux se jkunu xogħol biex igawdu l-aħħar jiem tal-festi mal-familja u l-ħbieb, it-temp mistenni li jkun iżjed ħanin. Fil-fatt bejn il-ġimgħa 2 ta' Jannar u l-Ħadd 4 ta' Jannar, l-Uffiċċju Meteoroloġiku qiegħed ibassar temp ftit jew wisq imsaħħab u temperaturi ogħla mill-medja. Fil-fatt bejn l-Ħamis l-ewwel ta' Jannar u l-Ħadd 4 ta' Jannar, it-temperatura se togħla b'3 gradi Celsius. L-aktar lejliet l-ewwel tas-sena kiesa jibqa' dak ta' 11-il sena ilu, meta bejn il-lejl tal-31 ta' Diċembru 2014 u l-ewwel ta' Jannar 2015 it-temperatura kienet niżlet għal 2.1 gradi Celsius. Dakinhar jiġifieri fil-31 ta' Diċembru 2014 kienet osservata wkoll borra ħafifa li niżlet għal ħin qasir fuq il-Gżejjer Maltin. Imbagħad min-naħa l-oħra l-ewwel jum tal-2024 kien l-aktar wieħed sħun fl-aħħar 10 snin, hekk kif dakinhar it-temperatura telet għal 18.5 gradi Celsius.